Il-ħsarat estensivi li sviluppaw fil-Power Station tal-BWSC f'Dellimara se jwaslu biex il-Korporazzjoni Enemalta tidħol għal aktar spejjeż fosthom f'xiri ta' fuel u multi ambjentali minħabba li se topera parti oħra mill-Power Station ikkundannata tal-Marsa. Dan ikkonfermah kemm il-Ministru Tonio Fenech kif ukoll Enemalta f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata s-Sibt li għadda. Is-Sibt Tonio Fenech qal il-kuntratt mal-BWSC jipprovdi biss għal €1.6 miljun fil-ġimgħa danni għad-dewmien u l-ispejjeż l-oħra li se tħabbat wiċċhom magħha l-Enemalta tista' tirkuprom bi proċeduri legali. Dawk over and above. Tista' tiklejm. Mod legali. Ovvjament irridu jsiru rappreżentazzjonijiet, irridu jikkonfermaw huma, jiġifieri hemm proċess legali, tajjeb irridu nifhmu. Probabbilment dawn l-affarijiet imorru anki f'arbitraġġ, tajjeb kif jiġri f'dan it-tip ta' affarijiet, imiva il-korporazzjoni sa tfittex id-danni kollha illi hi qed issofri minħabba din id-delay. 24 sija wara iżda l-Prim Ministru Lorenz Gonzi quddiem il-partitarji tiegħu fil-Mellieħa qal li l-BWSC aċċettat li tagħmel tajjeb għat-telf kollu li Malta se ssofri. Kumpanija nfisha issa aċċettat ir-responsabbiltà u sa tagħmel dak kollox hi spejjeż tagħha biex mhux biss tirranġa l-Power Station imma biex tagħmel tajjeb għat-telf kollu li Malta tista' ssofri minħabba dal-inċident. Quddiem din id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru l-Partit Laburista mhux biss talab spjegazzjoni, iżda talab li tkun ippubblikata d-dokumentazzjoni li għaddiet bejn il-Gvern u l-BWSC. Il-Gvern iżda baqa' sieket. It-tnejn filgħodu iżda uffiċjal tal-Enemalta li tkellem fil-Breakfast News ta' One qal li dwar l-ispejjeż li jaqbżu l-€1.6 miljun stabiliti fil-kuntratt, il-korporazzjoni kienet għadha qed tieħu parir legali. Din nitolbu wkoll parir legali u di semmija jekk min se jżball il-Ministru fil-konferenza li sanaw jekk nistgħu oltre minn hekk nikklejmjaw iktar. L-għonet rridu nagħmlu analiżi eżatt tal-ispejjeż issa li se jkollna. Hemm kif semmejt inti l-fuel. L-Inġinier Martin Attart Montaldo qal li apart il-fuel hemm ukoll il-penali minħabba li l-Power Station tal-Marsa se titħaddem aktar minn dak permess fid-deroga tal-Unjoni Ewropea. Dawn huma kollha kif tajtaw danni li tissofri ovvjament Enemalta. Però kif ħad ikopru dawn id-danni over and above il-1.6 million per week għadha mhix ċara. Il-1.6 qiegħda fil-kuntratt dik hija ċara, dik ma jistax joħroġ minnha l-kuntratturu fil-fatt jibdew jiskattu on the 7th of November. Oltre minn dawn. Oltre minn hemm qegħdin niddiskutu mal-avukati tagħna biex naraw kif nistgħu jekk ikun hemm bżonn oltre mill-1.6 nikklejmjaw. Sa dan it-tant One News għamel kuntatt mal-uffiċċju tal-BWSC fid-Danimarka biex ipprova jiċċara aktar din is-sitwazzjoni. Mill-BWSC informawna li l-kap eżekuttiv jinsab imsiefer għal ġimgħa sħiħa u ma jistax jirċievi telefonati u wisq anqas emails.